Dik li kellha tkun ġurnata oħra normali ta' xogħol għal Alfred Mizzi ta' 53 sena minn Whittline spiċċat fi traċedja. L-inċident seħħ għal ħabta tal-5 ta' filgħodu fil-maħżen tal-kumpanija ACH Foods and Beverages Imports Limited illi jinsab fi triq il-Mosta Ħallija. Kienu sħab Mizzi li jindunaw x'ġara li meta marru għax-xogħol sabu xena li kexkithom. Għal xi raġuni waqt li kienet jagħmel manutenzjoni fuq forklifter, ir-raġel spiċċa maqbud imdendela l-isfel foli ta' madwar żewġ solari bejn il-lift u l-ħajt. Il-ħidma sabiex inħarreġ il-katavru tar-raġel ħadet il-ħin minħabba il-mod ta' kif inqabad. Sabiex inħarreġ issejħu membri tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili u tobba tal-Emergency Response Team. Kien madwar 5 sigħat wara li l-katavru ittieħed minn fuq il-post. Il-Maġistrat Jacqueline Padovani għamlet inkjesta fuq il-post bl-għajnuna ta' numru ta' esperti. Isegwi dak kollu li kienet jiġri wieħed miż-żewġ quliet ta' Alfred Mizzi. Intant għadu fil-periklu tal-mewt ir-raġel ta' 46 sena mill-Kalkara li l-bieraħ fil-għaxija waqa' minn fuq bejt ta' dara l-isfel. Ir-raġel kien ma' xi persuni oħra itellaw qarblu ta' bandiera fuq il-bejt.